Il-membri parlamentari u l-awtoritajiet għandhom jaġixxu minnu fih biex titwaqqaf din il-mewġa li qed teqret il-wirt urban fl-ibliet u l-irħula tagħna. Fuq kollox, il-bordijiet tal-Awtorità tal-Ippjanar għandhom josservaw il-mandat ewlieni tagħhom li jipproteġġu l-identità tal-istess bliet u rħula. Appell imqanqal mill-perita Alex Torpiano, l-President ta' din l-Art Ħelwa u l-President ta' Dlaqda Wirt Għawdex Giovanni Zamit li f'artiklu fil-ġurnal Times of Malta tkellmu dwar l-aħħar sensiela ta' permessi li qed jeqirdu il-wirt kulturali u ambjentali. Huma sostnew li dawn il-permessi bbażati fuq ċertu policies huma sintomatiċi ta' sistema ta' pjanar li qed tfalli. Għal minn hekk, f'ħafna każi, il-bordijiet tal-Awtorità tal-Ippjanar jinjoraw kompletament ir-rakkomandazzjonijiet tas-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali u dawn il-membri mingħajr ebda kredenzjali fil-konservazzjoni jgħaddu ġudizzju dwar jekk binja partikolari għandix valur storiku jew le. Dan huwa żbaljat, komplew Alex Torpiano u Giovanni Zammit, għax is-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali hi l-Aġenzija Ewlenija skont l-att dwar il-Wirt Kulturali biex tħares il-Wirt Kulturali mibni. Iżda il-mod kif inhi miktuba l-liġi tal-2016 dwar l-ippjanar u l-iżvilupp tippermetti lil membri fuq il-bordijiet biex jinjoraw għal kollox ir-rakkomandazzjonijiet li jsiru mis-Sovrintendenza. Din il-loophole fil-liġi għandha tingħala immedjatament. Barra minn hekk dan it-tip ta' żvilupp fiż-żoni ta' konservazzjoni urbana imorru wkoll kontra l-għan ewlieni tal-Pjan Strateġiku għall-Ambjent u l-Iżvilupp l-SPED li jsejjaħ għal protezzjoni tal-identità u l-karattru tal-bliet u l-irħula f'Malta u Għawdex. L-artiklu jkompli l-restaw tal-faċċata ta' bini antik li jkun biss faċċata għal żvilupp mostrus warajha twaqqa' għaż-żufjett l-isforzi kollha li qed isiru favur il-konservazzjoni tal-wirt urban.